Jum qabel il-ġimgħa l-kbira, il-Knisja Kattolika tfakkar ħames ix-xirka. Il-ħames filgħodu il-Knisja Maltija fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt saret l-unika quddiesa tal-ġurnata f'dik magħrufa bħala l-quddiesa taż-żjud. F'din il-quddiesa ikkonċelebrata mill-Arċisqof ta' Malta, il-Monsinjur Charles Scicluna, tbierku iż-żjud tal-morda tal-katekumeni u ġie kkonsagrat iż-żejt tal-Griżma imħallat bil-fwejjaħ. Dawn iż-żjud jintużaw fiċ-ċelebrazzjoni tas-sagramenti matul is-sena sa ħamis ix-xirka ieħor. Preżenti għal din il-quddiesa kien hemm in-Nunzju Apostoliku Savio Hontajfaj u l-Arċisqof Emeritu ta' Tirana George Frendo fost qatt ta' saċerdoti. Dan filwaqt li filgħaxija saret it-tifkira solenni tal-ikla tal-mulej fejn isir il-ħasil tar-riġlejn. Hawnhekk il-Knisja fakret l-aħħar ċena meta Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija. Minn hemmhekk is-sagrament jitpoġġa fis-seppurklu hekk kif l-artal fil-Knisja jiżarma. Bosta fil-lejl ta' bejn il-ħames ix-xirka u l-ġimgħa l-kbira imorru jagħmlu is-seba' visti fejn in-nies iduru l-knejjes madwar pajjiżna u jitolbu quddiem is-seppurklu. Dan huwa wkoll żmien li nqanqal fina sentiment filantropiku aktar mis-soltu. Matul il-lejl bejn il-ħamis u l-ġimgħa fil-fatt se ssir il-mixja b'Risputtinu Kers mill-Mellieħa sal-Furjana. Intant matul il-jum tal-ħamis, il-Prim Ministru u mexxej Laburista Roberta Bela żar is-Siġġiewi u Ħażebbuġ. Hemmhekk il-Prim Ministru żar bosta wirjiet brabta mal-ġimgħa mqazza.